Romani 10, nkomplu s-sibuħ u seguni f'dan il-qari. Huti, il-xewqa ta' qalbi u t-talba tiegħi l-Alla għal Iżrael huma li jkunu salvati. Għax jiena nixdilhom li huma għandhom ħeġġa l-Alla, iżda mhux skont it-tagħlim. Għax waqt li ma jarfux il-ħaq jew il-ġustizzja tagħna, il-mod kif Alla jagħmilna ġusti miegħu qudiemu, u jfittxu li jwettqu l-ġustizzja tagħhom stess. Ma joqogħdux għall-ġustizzja tagħna. Di problema ta' ħafna nies li jippruvaw ikunu tajbin huma u jidrilhom bit-tieqa tagħhom se jaslu. U allura ma jaċċettawx il-perfezzjoni u l-ġustizzja li Alla jagħtina b'xejn ta' Kristu. Għax Kristu huwa t-tmiem tal-liġi għal ġustizzja ta' kull min jemmen. Għax Mosè kiteb fuq il-ġustizzja li ġejja mill-liġi li l-bniedem li jħares din il-ġustizzja ikollu l-ħajja bija. Ma ġustizzja li tiġi mill-fidi tgħidlek. La tgħidx f'qalbek min jitla fis-sema jiġifieri biex inizzel il-Kristu minn fuq. Jew min jinżel fil-qiegħ jiġifieri itella l-Kristu minn imwiet. Ma xi tgħid. Il-kelma qiegħda ħdejk f'ommok stess u f'qalbek. Jiġifieri l-kelma tal-fidi li aħna nxaddlu. Għax hekk wieħed jekk inti tistqar f'ommok il-Sidna Ġesu u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti s-salva. Għax bil-qalb il-bniedem jemmen għal ġustizzja u bil-fom wieħed jistqar għas-salvazzjoni. Għax l-Iskrittura tgħid kull min jemmen fih ma jirex bil-mistħija. Qed jikkwota minn Iżajja hemmhekk 28. Għax m'hemmx għażla bejn Ludi u Grek għax l-istess mulej fuq kulħadd huwa għani ma' dawk kollha li jsejħu. U se jkwota li Ġoel kapitlu 2 għax kull min isejjaħ sa mill-mulej ikun salvat. Kif mela jsejħu il-min għadhom ma jemmnux fih u kif jemmnu f'min ma semgħux bih u kif jisimgħu jekk ħadd ma jxandrilhom u kif ixandru jekk ma jkunux mibgħutin. Kif miktub se jkwota minn Iżajja 52 kemm huma sbieħ riġlejn ta' dawk li jxandru l-Evanġelu ta' Sliem u jġibu l-bxara tajba fuq ħwejjeġ tajba. Iżda huma mhux kollha laqgħu l-Evanġelju. Għax Iżajja jgħid mulej min hemmen dak li sema' minn Alla. Il-fidi mela tiġi bis-smieħ u smieħ bil-kelma tagħna. Iżda ngħid jien jaqgħu ma semgħux, iva ta' bilħaq, leħinhom instema' mal-art kollha u kliemhom satru fl-art. Iżda ngħid jien jaqgħu Iżrael ma fehmx. L-ewwel Mosè qal inqanqa l-lejra tagħkom b'dawk li mhumiex ġens. U b'ġens bla moħħ ngħaddabkom. Iżda Iżajja għandu l-ħila jgħid kont missjub lil dawk li ma kinux ifittxuni. Dert lil dawk li ma kinux jistaqsu għalija. Iżda l-Iżrael jgħid il-jum kollu ftaħt idejja għall-poplu li ma jobdix u rasu b'sabra. Laħma, tunnitaw kif nitkellmu ir-rid imur l-Knisja. Il-lejla għand il-pjan illi nsajjar niekol pizza. Biħsibni nsifer is-sajf li ġej. Għandi l-intenzjoni nistudja biex nagħmel eżami. Ninsab determinat illi niżewweġ. Ejn kollu nitkellmu dwar ir-rieda tagħna. Kif se nfassal ħajti minn fejn ħangħaddix se nagħżel li ma modijiet se naqbad u nevita modijiet oħrajn. Kwistjoni tar-rieda. Hija kwistjoni mhux żgħira anzi waħda mill-aktar prinċipali fil-fid tagħna kollha. Li rridu nifhmu x'inhi din ir-rieda li Alla tagħna. Ħafna jsejħula r-rieda ħielsa. Rieda ħielsa, free will. Pero skont x'nifhmu meta ngħidu rieda ħielsa, f'ċertu sens għandha rieda ħielsa, f'ċertu sens m'għandniex rieda ħielsa. Ma nibda nispjegawhom bil-mod il-mod. Naf li forsi tista' tkun daqsxejn sfidanti, però tajjeb li nifhmu il-kwistjoni tar-rieda li għaliex hemmhekk imbagħad narfu nagħtu l-kredtu lil Alla li ħaqqu kredtu. U aħna nfusna ngħidu l-qagħda tiegħi llum
fl-istat ta' salvazzjoni hija dovuta lill-Alla u mhux lin-nifsi. Għaliex ħafna taħwit, ħafna konċetti żbaljati meta kif nitkellmu rigward ir-rieda tagħna. Ħafna drabi nagħmluha mingħajr ma naħsbu, però nkunu qegħdin nisbaljaw, niżolqu fin-nies għax qatt ma konsidrajna x'tgħallem il-Bibbja dwar il-rieda. Jekk brieda ħielsa aħna nifhmu il-bniedem jew Alla tagħna l-opportunità. Tagħna l-opportunità illi nagħmlu għażliet illi jiddeterminaw id-destin etern tagħna. Nagħmlu għażliet illi bihom aħna niddeċiedu immorrux l-infern jew il-ġenna. Iva, għandna rieda ħielsa. Alla ħalaqna bnedmin. Maħniex ġebel, maħniex tkub tas-siġar. Aħna n-nies ħajjin għandna ruħ raġonevoli, għandna intelligenza, għandna kuxjenza. U allura iva, Alla ipoġġi qudiemna kontinwament fil-ħajja tagħna minn ġurnata għall-oħra. Tajjeb, taħlita ta' possibiltajiet. U aħna rridu narfu liema għażliet għandna nimmiraw lehom fil-waqt li niskansaw għażliet oħra. Fil-pass li qrajna dal-għodu Rumani 10, infatti Pawli jgħid kull min isejjaħ issa mill-mulej jkun salvat. Hija dikjarazzjoni, anzi hija wiegħda li jekk aħna naslu biex ninvokaw l-isem Alla bil-fidi, Alla li provdina l-Ibnu Ġesu bħala Salvatur tagħna, Pawli jgħidilna hekk ikun salvat. Mela l-azzjonijiet tagħna u aħna allura naġixxu għandna nagħmlu ħwejjeġ jew ma nagħmluhomx. Għaliex? Għax għandna rrieda li nagħmluhom. Għandna rrieda li nagħmluhom. Ġifieri jien ma nagħmilx xi ħaġa, ma nagħmilx biċ-ċamara, ma nagħmilx pittura, ma nagħmilx plaċ niekol mingħajr ma naħseb u mingħajr ma niddetermina illi rrid nagħmel hekk. Ir-rieda tiegħi twassalni għall-azzjoni. Mingħajr ir-rieda nibqgħu passivi. U allura r-rieda iva hija importantissima fir-relazzjoni tagħna magħna. Però rridu naffermaw iva, rridu naffermaw illi mill-bidu tal-istorja umana. Tajjeb? Anke l-ewwel ġenituri tagħna, il-ġenituri komuni tagħna l-koll, Adam u Eva, l-ewwel koppja li Alla ħalaq bat ta' ħolqien speċjali, l-azzjoni tagħhom affettwat mhux biss lilhom ma' wkoll. U dana jisu hemm dwi ta' dan il-ħaġa illi naffettwaw il-xulxin fir-relazzjonijiet ta' xulxin li għandna li nżommu ma' xulxin. Fir-Rumani 5 vers 12 Pawlu fatti jgħid illi bil-bniedem wieħed Adam, id-dnub daħal fid-dinja u l-mewt bid-dnub. Il-qagħda miżera u l-qagħda inġusta ta' dinja li minkejja l-ġmiel tagħha hemm ukoll ħafna ħażen hija dovuta, Pawlu qed jgħid hawnhekk hija dovuta għal l-azzjoni ta' Adam fil-bidu. Mela iva, ir-rieda tagħmel id-differenza. Alla ħalaqna fuq xbija tiegħu u Alla li jagħżel, Alla għażel pereżempju li joħloq l-univers f'6 ijiem. Se taħalqu 6 snin, 6 biljun sena, imma għażel li ir-rieda tiegħu kienet illi joħloq kollox 6 snin. Nkomplu naqraw u naraw li Alla għażel lill-poplu ludi. Mhux il-poplu Eġizzjan jew Persjan jew Grek, l-għażla tal-Alla. Alla għażel lil Marija minn Nazaret biex tkun il-Messija. Alla għażel lil Sawda Tarsu biex tkun l-Apostlu tal-Ġnus. Alla jagħżel. Aħna wkoll illi f'ċertu sens nixbħuh Alla tina ir-responsabilità solenni li aħna wkoll rridu nagħżlu. Għax aħna maħluqin fuq il-xbija tiegħu, u allura l-xbija tiegħu tinkludi l-abilità tal-għażla. Kull bniedem normali allura, tajjeb, il-kol kemm aħna ġifieri, għandna qudiemna ċerta responsabilità enormi
bħalma Mosè fl-antik fix-Xuħitu indirizza lil-Lut il-poplu tal-Alla miġbur qudiemu u għallilhom jiena narrafkom illum li żgur tintilfu ma tawlux jiemkom fuq l-ard. Għalhekk insejjaħ is-sema u l-ard biex jiġdu kontra tagħkom li jiena qiegħed inqiegħed qudiemkom illum il-ħajja u l-mewt. L-għażla hemm żewġ alternattivi. Żewġ alternattivi kollok tasar kollha għażliet kollha, tajb u ġibhom l-aktar importanti quddiem kull bniedem quddiemek quddiemi hemm l-għażla ta' ħajja jew mewt. Jiena qed inqiegħed quddiemkom illum il-ħajja u l-mewt, il-barka u s-saħħa, għalhekk għażel il-ħajja biex sewwi intu sew nislek tgħixu biex tħobbu l-mulera tiegħek u tisma' leħnu. Mosè qed jgħidulhom bl-aktar mod dirett għażlu l-ħajja. Kull wieħed minkom għażlu l-ħajja. Tista' jekk tagħżel il-mewt. Mhux tagħżel il-mewt jiġifieri li inti tibqa' f'nuqqas tandiema ma tagħtix każ il-Vanġelu, ma tagħtix każ l-intervent tagħha fid-dinja, u allura iva. Ikollok imbagħad bagħti il-konsekwenzi. Però l-għażla, l-obbligu, id-dmir tal-għażla ma nistgħux niskapulawh, irridu ta' kuljum nażlu anke affarijiet, kultant naħsbuhom bla ebda siwi. Tajjeb, għad mut ixti ġelat, issa vanilla jew strawberry, għamilt l-għażla tiegħek ma tantx tagħmel differenza fit-toma għal żewġ minuti u daqshekk. M'hemm għażliet li l-mħad iżżewweġ. Tindemx jew le. Dawk huma għażliet ħafna aktar importanti. Ġoswe wkoll fuq l-eżempju li ħallilhom Mosè meta xjaħ ukoll ried u ħass l-obbligu li jisfida lin-nies quddiem. U qalilhom f'Ġoswe 24 vers 14. Qalilhom issa għalhekk ibżgħu mill-mulej għaqdu lilu bis-sinċerità u l-fedeltà u warbu l-allat li missirietkom edew min-naħa l-oħra tax-xmara u fl-Eġittu u għaqdu lill-mulej. Qed jgħidulhom ara. Tistgħu tridu taqgħu fl-idolatrija u twarbu l-mulej, imma tistgħu wkoll li intom taqdu lill-Alla ħaj u veru. U jekk jidrilkom li huwa ħażin taqdu lill-mulej, għażlu intom illum. Din hija l-għażla li ma tistax tħallija għal Adam, ma taffordjax. Jekk tħobblek innifsek f'sens tajjeb, jekk għandek rispett lek innifsek. Tagħżel illum lil min tridu taqdu, l-allat li ddew issirietkom naħa tax-xmari u l-allat tal-Amurin li intom qegħdin fartom iżda ngħid għalih u għal dari aħna se ngħaddu lill-mulej. Ġoswa kien diġà u kien ilu li jagħmel l-għażla. Bir-rieda iddeċieda li hu jaqdi lill-mulej. Raw ukoll kif għamel li jinfluwenza l-familja tiegħu biex jagħmlu l-istess ħaġa għax aħna ninfluwenzaw xulxin, mhux vera. B'eżempju ħażin jew tajjeb. U lin-nies għall-imħabba tiegħu li kellu lihom għalilhom għażlu intom. Mela. Għandna rieda ħielsa, tajjeb, illi bija nagħmlu għażliet ġenwini, mhux għażliet ta' parsi. Imma għażliet ġenwini, għażliet ta' vera, għażliet reali li għamlu differenza. Però ir-rieda ħielsa ma tfissirx illi bħala bnedmin aħna nistgħu nagħmlu kull ma jiġina f'moħħna li nagħmlu. Aħna bnedmin mhux ħanġbin. Aħna bnedmin mhux aħna. Okay? U allura l-għażliet tagħna neċessarjament ma jistax ikun mod ieħor, l-għażliet tagħna huma limitati skont in-natura umana tagħna. Issa meta niġu fid-dinja, nitwieldu minn ġufomna, tajjeb, x'natura jkollna aħna? Skont l-iskrittura tgħidilna li għandna natura mitibba. U allura l-bniedem mingħajr Kristu jagħmel l-għażliet tiegħu, Alla jżommu responsabbli dawk l-għażliet, però dawk l-għażliet huma għażliet limitati imxekkla min-natura mid-dimba tiegħu. Min jagħmel id-dnub huwa l-sir tad-dnub. Ma teta' il-sir jiġifieri hemm xi ħadd ieħor qed jikkmandak. L-bniedem mitluf id-dnub jikkmandah x'jagħmel.
U allura ir-rieda fil-waqt li għandu rieda l-bniedem, tajjeb, dik ir-rieda ma jistax mhux kapaċi jħaddimha kif suppost. Ma ngħidx kif jixtieq, għax ma jixtieqx jħaddimha tajjeb. Laqas jista' jħaddimha tajjeb. Għalhekk tifhmuni. Imma jħaddimha skont x'inhu u kif inhu. U allura bħala mitneb, ir-rieda tiegħu jeżerċita biex jkompli jesprimi l-avversità u l-għadma tiegħu kontra Alla għax hekk jaf jagħmel. Dik hija n-natura tiegħu. Ħanieħdu eżempju, jekk għandek ħanżir, il-ħanżir ma tistax tippretendi minnu illi jsir intelligenti. Għaliex għax in-natura tiegħu hija natura annimaleska. Għandu l-limiti tiegħu. U laqqas jista' jagħżel il-ħanżir isir bacon jew le. Għax hu ħanżir ma jistax jola aktar mill-livell annimalesk. Għajdu intom allura, il-bniedem midneb jista' jola aktar mill-istat midneb tiegħu waħdu bil-forza tiegħu, bil-intenzjoni, bir-rieda tiegħu. Ma jistax. Ma jistax, u din allura li rridu nżomm qudiem għajnejna. Jiena għandi għażliet, nista' nagħżel biex immur għawdex naqbaġ il-vapur. Ma se kull minnu sensi jaqbad il-vapur, ma nista' nagħżel ukoll nipprova nawma. U forsi li nexxili. Però żgur ma nistax nagħżel il-intir miċ-ċirkawwa għall-imġar. Għaliex, għax in-natura umana tiegħi ma tħallinix. Minix tajra. Ara tajra kapaċi taqsam faċilment, imma mbagħad mhix kapaċi taħseb dwar Alla u tħobb il-Alla kif nagħmel. Ġifieri kulħadd jaġixxi skont in-natura tiegħu. Allora il-bniedem mitluf, il-bniedem aħna l-kol kif niġu fid-dinja. Tajjeb, il-Bibja m'għandix kliem ta' kompliment. X'kapaċi nagħmlu bir-rieda tagħna. Anzi, twissina u tarrafna illi waħedna m'aħniex ħasna. Jista' jkollna kull rieda ma nistgħux. Rumani 8, vers 7 jgħidilna illi il-moħħ tal-ġisem jew il-moħħ karnali, il-moħħ tal-bniedem illi għadu ma laqax il-Vanġelu. Il-moħħ tal-laħam aħjar huwa għadu tal-Alla u mhuwiex suġġett tal-liġi tal-Alla. Il-bniedem ta' triq ma jistax jirraġuna u jgħid jiena nista' nagħżel li nobdi lill-Alla u nista' nagħżel li ma nobdix lill-Alla. Ma għandux dik ix-xedda, ma għandux il-għażla. Li jista' jagħmel biss huwa li ma jobdiex il-Alla. Ġifieri anke meta apparentament jidher li qed jgħin lill-armla u qiegħed jirrispetta l-mart u jagħmel affarijiet tajbin, xorta waħda fin-natura tiegħu għadu ħażin. Għadu ħażin ta' affarijiet qed jagħmilhom b'motiv ħażin, b'intenzjoni ħażina. Bħalma Ġesu qal intom nis ħsiena, tafu tagħtu waqt tajba lill-ulijietkom. Ġifieri il-bniedem bil-emejjel tajba tiegħu ma jsirx bniedem tajjeb. Imma bniedem tajjeb jagħmel emejjel tajba. Qed niftehmu. Ġifieri il-mitneb billi jimmultiplika l-emil tajjeb tiegħu xorta waħda jibqa' mitneb. Għaliex hawnhekk qed jgħidlek mhuwiex suġġett tal-liġi tagħna. U lanqas tassew jista' jkun impossibbli għalih. Bħal meta qed tgħid li jiena ħaniddeċiedi li ħandir l-qamar u naġi ġura. Possibbli. Għalhekk dawk li qed jgħixu fil-laħam, jiġifieri mhumiex imwielda mill-ġdid, ma jistgħux jogħġbu lill-Alla. Rumani 8 vers 8. Dawk illi għadhom ma emnux il-Vanġelu, għadhom mhumiex imlaqma fi Kristu, ma għandhomx il-ħata Kristu fihom, ma jistgħux jogħġbu lill-Alla. Hija xi ħaġa totalment possibbli. Ġeremija infatti spjega b'mod grafiku sabiħ ħafna.
tana eżempju brillanti. Għal dakinhar meta saqsid il-mistoqsija, it-tweġiba żgur kienet le, impossibbli. Għax xi saqsi? Jista' l-Etjopjan jibdel lewn ġildu jew il-Leopard ineħħed bajja tiegħu. Għal dakinhar it-tweġiba kienet żgur, of course not. Ma jistax. Raġel iswed ma jibqax iswed dik hija n-natura tiegħu. Il-Leopard li kollu tbajja fil-ġilda tiegħu ineħħihom ma jistax, dik hija n-natura tiegħu. Jista' l-Etjopjan ibiddel lewn ġildu imbagħad intom ukoll tkunu tistgħu tagħmlu tajjeb, intom li mdorrijin tagħmlu l-ħażen. Hemm ċerta xkiel, hemm ċerta limiti għal bniedem bidnef kapaċi jagħmel. Qabel żgur qed jgħid illi wieħed li hu mdorri fil-ħażen mhux kapaċi ifaqqa sebgħu u jiddeċiedi li jibda jagħmel it-tajjeb. In-natura mid-dimba tiegħu ma tħallix. Però din il-limitazzjoni, il-fatt li aħna mxakkla limitati ma jfissirx ma nix kontabli qudiem Alla. Alla ma jirraġuna xejn ara ma jistax jagħmel ħaġa minn hekk, mela xi tiedi nagħmel. Le. Alla xorta waħda jżomm kulħadd responsabbli. Jżomm kulħadd kontabbli għal emilu. Ġifieri aħna bħala umanità waqajna f'Adan. Tajjeb, bħal meta bniedem fil-li kien bniedem tal-affarijiet tiegħu bil-għaqal, jaħdem, jaqla l-paga, irriġi l-familja tiegħu tajjeb, fid-daqgħu il-ħin da jiddeċidi l-mur jilagħbhom, jitlef il-flus tal-bank, jitlef il-dar, jitlef kollox, u jiġi tal-lab. Qudiem il-gvern tal-pajjiż jibqa' kontabbli dak il-bniedem. Huwa responsabbli temmi. U l-istess ħaġa aħna. Alla ħlaqna perfetti u ġusti f'Adan, aħna dnibna waqajna u allura Alla xorta waħda iżomna kontabbli. Għandna l-abbilta naslu u għandna wkoll ir-responsabbiltà illi nagħmlu għażliet tajba. Xorta waħda Alla lil midneb avolja jaf il mhux kapaċi xorta waħda jibqa' jindirizzah u jgħidlu x'inhi r-rieda tiegħu. X'inhu tajjeb u jżommu responsabbli li jagħmel it-tajjeb avolja jaf illi mhux kapaċi. Iżajja wieħed vers 18 jgħidilna ejjew issa nirraġunaw flimkien u Alla kapaċi jgħid din lil kull bniedem. Alla tagħna raġun, tagħna loġika u jippretendi li ħadmu tajba. Nirraġunaw flimkien jgħid il-mulek. Kemm dubietkom huma bħal iskarlat jibjadu daqs is-silġ jekk tridu tisimgħu. Jekk tridu tisimgħu biex tobdu. Tieklu l-aħjar prodotti tal-pajjiż. Iżda jekk ma tridux u tixxewxu tittieklu b'sejf għax fom il-mulej qalu dan. Alla xorta waħda. Int minn fejn int, Alla xorta waħda qed jgħidlek jekk tagħmel it-tajjeb ħadkun imbierek. Jekk tagħmel ħażin ħadkun misut. Alla mela jżommna responsabbli li nagħmlu għażliet bil-għaqal u għażliet sewwa. Anke meta għażel lill-Iżrael fl-Antik. Abram li mbagħad minnu ħareġ il-ġens Iżraelita tajjeb Alla feda lill-Iżrael mill-Eġittu ħarġu taħla ta' Kanan, intrabat patt magħhom xorta waħda. In-nies individwalment wieħed mhux bħala grupp anonimu, ma kull persuna dak in-nazzjon kellha r-responsabilità illi tagħti l-ubbidjenza tagħha lejn Alla. Bħalma għamil Mosè fil-bidu, meta Mosè ġie f'dak l-inkroċċju, dak il-crossroads, li kellu bżonn jagħmel għażla. Għażla illi issa se taffettwalu l-bqija ta' Omru. Se taffettwalu anzi id-destin etern tiegħu. U kienet għażla tajba u fil-ittra lil Lut l-awtur jirrikmandah bħala eżempju għalina da Mosè. Lut 11 vers 25 jgħid
illi bil-fidi Mosè meta kiber ma rridx, tara barrieda, ma rridx jissejjaħ bint Farun. U għażel aktarx illi ġarrab l-afflizzjoni u n-niket mal-poplu tal-Alla milli gawdja ftit żmien il-pjaċiri tad-dnub. Għani tal aktar qudiem illi huwa Alla li taħ il-grazzja li għam dik l-għażla. Imma hekk hija tisemmija bħala għażla illi Mosè kellu jgħix biha. Kull persuna, anke nies illi ingħaqdu ma' Iżrael minn barra l-poplu ta' Iżrael, bħalma kienet Rut, li kienet mara Moabita, tajjeb, meta Romlot u il-kunjata tagħha kienet sejra lura lejn Iżrael għax semat li l-aks kien għadda mill-pajjiż, Rut wiex toqgħodilha la tinsistix biex inħallik jew biex nerġa' lura pot minnek għax fejn tmur int immur jien, fejn tammar int nammar jien, il-poplu tiegħek se jkun il-poplu tiegħi u Alla tiegħek se jkun Alla tiegħi, fejn tmur int immut jien u hemm nintifer. Hekk jagħmel il-mori u iżjed minn hekk jekk mhux il-mewt tifridni minnek. X'determinazzjoni, x'użu ta' rieda tajba kellha din il-mara. U magħha nistgħu nsemmu nisoħra bħal Rahab u oħrajn illi ifa għamlu l-għażliet tagħhom u kellhom jgħixu dawk l-għażliet. Daqas tajbin, ma tagħmel għażliet ħżiena tibtejx ukoll bil-konsekwenzi ta' dawk l-għażliet ħżiena. Illum mela il-midinbin in-nies tad-dinja ġenerali Alla qiegħed jilħaqhom, Alla qiegħed jindirizzahom, Alla mhux qiegħed bħalli kieku ma ġara xejn, imma qiegħed jikmandhom kull meta jixxanda l-Evanġel, kull meta jitwassal l-Evanġel dak li jkun. Il-kmand deċiżiv huwa intmu. Duru lejja, titgħamel deċiżjoni hemmhekk. Trid tieħu vija oħra. Mit-triq il-wiesa trid iddur biex tidħol fit-triq id-dejqa li twassal għall-ħajja. Ġwan il-Battista beda il-Ministeru tiegħu indmu għax qorba tista' tasmewi. Ġesu ftit wara beda il-Ministeru tiegħu u qal l-istess ħaġa. Indmu u emnu l-Evanġelju. Alla kull darba, kull midneb li huwa mbiegħed miegħu, appena jibda biex jilħu jindirizzaw din il-kwistjoni kollha. Trid tibdel femtek, trid tibdel il-direzzjoni ta' ħajtek. Bir-rieda tiegħek. Bir-rieda tiegħek. Pietru qal l-istess ħaġa lil-Lut f'Ġerusalem fil-bidunet tal-Knisja. Qallilhom għat-3 vers 19. Allora, indmu mela konvertu ġi duru lejn Alla biex nubietkom jitħassu. Taraw il-riżultat tal-rieda tagħna ma nindiemax nirċievu il-maħfra. Il-kanċellazzjoni ta' dnub. Il-konvertu biex nubietkom jitħassu meta jasal żmien il-mistrieħ minn quddiem il-mulej. Jekk konna ġifieri nasru fil-qosor ħafna. X'inhi r-rieda tal-Alla għalina biex aħna nħaddmu sewwa r-rieda tagħna? X'irid minn Alla? Li aħna bir-rieda tagħna nagħmlu. Okay? Nistgħu nibdew nagħmlu lista twila, però Ġwanni għasrinna r-rieda tal-Alla f'sentenza waħda biex ma tfixklux. Minna jidribdew. Fl-Awlittra tiegħu kapitlu 3 vers 23. Jgħidilna dan huwa l-kmandament tiegħu. Ma jistax kun iżjed sempliċi, ma jistax kun iżjed diretta, dan huwa l-kmandament tagħna. Illi nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu lil xulxin bħalma tagħna l-kmandament. Ir-rieda kollha tagħna tinġabar fil-li aħna inwieġbu għall-istedina tiegħu tal-maħfra fi Kristu Ġesu u nħobbu lil xulxin. Mek għandek ir-rieda kollha tagħna. Issa x'qegħdin nagħmlu bir-rieda tagħna? Qegħdin nikkonformaw ruħna, qegħdin inġibu ruħna naqblu mar-rieda tagħna? F'dak il-każ mill-barka. Jekk bir-rieda tagħna qegħdin ninsistu li jiena nagħmel li rrid u ħadd ma jindaħalli u jiena awtonomu, ġifi għandi l-liġi tiegħi nnifsi li ħlaqta li nnifsi u ma ħadd jintervjeni u ħadd ma jindaħalli, ovvjament titħallas ukoll il-konsekwenzi tal-għażla ħażina tiegħek.
Mela, kull sejħa talla, meta Alla iwassal l-Vanġelu lin-nies, hija stedina biex jażel. Stedina biex jażel. U la darba huwa kmant meta ngħidilna intmu emnu fibni Ġesu Kristu. La darba dak huwa kmant. Aħna nassumu illi dak il-kmant kapaċi nobduh. Bħala bnedmin Alla jindirizzana. Bħala nies illi obbligati li nemnu li nilqgħu dak il-kmand. Obbligati li nwieġbu għalih. Però hemm problema. Ara, kif kollok taqra Rumani 10 li rajna flimkien dal-għodu. Rumani 10 vers 100. Jgħidilna xi tgħid il-kelma. Il-kelma qiegħda ħdejk f'ommok stess, f'qalbek, jiġifieri il-kelma tal-fidi aħna x'għandu. Pawlu qed jagħmilha mill-aktar sempliċi. Mill-aktar ħaġa ħafifa. Għallek mux tixċabbat mal-muntan, mux tinżef il-bahar biex issalva. Il-kelma da f'ommok stess, kemm tajta. Tista' tkun xi ħaġa żied faċli minn hekk. Il-kelma tal-fidi aħna x'għandu il-jekk inti tistqar f'ommok. Li nsita Ġesu u temmel f'qalbek li Alla għajmu mill-wied, inti salva. Deċiżjoni tajba, riżultat tajjeb. Għax bil-qalb il-bniedem jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu biex Alla jiddikjara ġust u bil-fom jistqar għas-salvazzjoni għax l-Iskrittura tgħid kull min jemmen fih ma jirax bil-mistħija. U jekk kwota li żejja biex jgħid li kemm fl-antik kif ukoll bħalissa u għadu hekk sal-lum il-metodu ta' salvazzjoni bħal-istess. Kull min jemmen fih fi Kristu ġifieri ma jirax bil-mistħija, ma jkunx diżappuntat. Jaqla l-weda, il-weda tal-mafra, il-weda tal-ħajja eterna. Tidher sempliċi. Tidher xi ħaġa faċli. Però problema hija din. Il-bniedem jirrifjuta. Alla poġġielna l-ħobs bħalna. U aħna nobsquh il-barra. Għaliex, aħna mitinbin, aħna kontra tiegħu. Aħna dewa tiegħu. Dik il-problema. Ġesu qal, intom tfittxu fl-Iskrittura x'taħsbu li fija għandkom il-ħajta dejja. L-Iskrittura tagħti xieta kontinwa tiegħek. U intom kif ikompli? U intom ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Alla tagħna xhieda inkonfutabbli, xhieda tremenda li ma tistax tgħid dan il-ktieb dan rekordju mhux minn ħadd Alla. U frattant Ġesu għalilhom inuttilmentom xorta waħda ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Jafu ma konvinti l-Iskrittura tagħti xhieda tal-Messija u xorta waħda ma laqgħux. X'inhi l-problema raġan saqsi? Il-problema hija waħda. Il-qalb ħażina tal-bniedem. Ġwanni 3, vers 18 jgħidilna dak li jemmen fi Kristu mhux ikkundannat. Iżda min ma jemmenx huwa diġà kundannat. Għax ma jemmenx bl-isem tal-Iba waħdini tagħna. U dan huwa l-verdett. Alla jisu għata ascendenza. U għet jgħidilna issa l-stakes kif huma, x'hemm involut fil-ħaġa. Dan huwa l-verdett li ġiet dawl fid-dinja. Ġesuha, jew dawl tad-dinja, mhix wara ma xiex fitna. Ġiet dawl fid-dinja. U l-bnedmin però ħabbew it-tlam. Aktarx bid-dawl. Kif jista' jkun? Għaw xi ħadd li jħobb it-tlam? Mħobbux. Nippreferi d-dawl biex nara, biex kapaċi, nikkomunika, nirrelata. Però bniedem ħobb it-tlam spirituali. Għaliex raġunet? Ġwanni għatina raġuni, għax l-emel tagħhom kienu ħsiena. Il-bniedem huwa preġudikat kontra Alla, ma jridux Alla. Ħajadur Alla oħra, ħajvinda ideat oħra dwar Alla, anke forsi ħafna Allat, ħafna ideoloġiji u filosofiji, però Alla ħaju veru ċo il-ħalliq tagħna il-bniedem ma jridx jaf bih. U dik il-problema. Dik il-problema. Il-bniedem qed jagħmel użu ħażin mid-don tajjeb tar-rieda tajba li Alla tagħna. Nġiblkom fil-qosor x'qal Sant Agustin fuq din tas-suġġett trement. Ir-rieda ħielsa hija don tajjeb minn Alla, il-bniedem għażel jagħmel użu ħażin minn dik ir-rieda ħielsa.
Għaliex ma jisux li d-dawl, għax l-emel tagħhom u maħżina għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u lanqas jiġi li d-dawl biex l-emel tiegħu ma jkunux ikkundannati. U din hija ħalli forsi aħna nfusna ħassejnija. Meta xi ħadd xandrilna l-Vanġelu u sirna nafu x'inhuma l-alternattivi. Tajjeb, ma bdejniex noqogħdu bil-ferm mill-ewwel x'bdejna nagħmlu nopponu, nirreżistu, nipprotestaw, nġibu skużi, għaliex, għax l-emel tagħna kienu ħżiena. Grazzi tal-Alla torna. Imma kien l-intil tal-Alla li wassalna biex nobdu l-istadina tiegħu. Allura, il-problema raġunajt hija li l-bniedem jirrifjuta. Hemm il-konsekwenzi tar-rifjut tiegħu. Hemm il-konsekwenzi. Galatin 6:7 Pawlu jgħidilna Alla ma jitqux bih. M'intix ħatqarraq balla jew għax dak li wieħed jiżra dak jaħsad. U nafuha wkoll nafuha mill-esperjenza tagħna, tajjeb, ikser il-liġi ċivili, tispiċċa l-ħabs, tispiċċa ċitazzjoni, f'kollox. F'kollox. Ittraskura l-familja, tittiżintegra, tispiċċa, tittarni separazzjoni, f'kollox. Hemm il-konsegwenzi tal-għażliet ħażina tagħna. Allura l-bniedem però xorta waħda jaf illi ma nix għadin ngħixu f'dinja kapriċjuża mingħajr prinċipju mingħajr liġi. Tajjeb bħal hemm il-liġi tal-gravità taħdem dik il-liġi. Ġid maddeni. Tajjeb hemm ukoll il-liġijiet tal-Alla inkwantu il-ruħ u l-ispiritu. Allura aħna nafu kull bniedem jaf issa. Anke dak li jgħix fil-ġungla, dawk li huma mbedi biċ-ċiviltà moderna tagħna. Kull bniedem f'kull żmien, f'kull ġenerazzjoni jaf il-kuxjenza tiegħu. Jaf meta jirrifletti fih innifsu illi bażikament jaf x'inhi r-rieda tagħha. Jaf illi m'għandux joqtol. Jaf illi m'għandux jikdeb. Minna ma jkun qara l-Bibja. Minna ħadd ma qallu xejn. Għaliex? Għax jaf illi ħadd ma jrid u jiġi jdaħħalu sikkina fl-istonku tiegħu. U jekk xi ħadd jipprova jaħrab da. U allura l-ħażin li ma rridx minn għand ħadd ieħor u jaf li m'għandux jagħmlu lil ħadd ieħor. Alla tagħna kuxjenza. Tagħna tarif fina nfusna dwar x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin. U frattant il-bniedem imur kontra kuxjenza tiegħu. Araw ir-rieda tagħna kemm hija mħassra, kemm hija mwaqqa. Kemm hija mwaqqa. Rumani 1:20 jgħidilna għax il-ħwejx ma jidrux ta' Alla, is-set eterna tiegħu ddefinita billi kienu mill-bidu tal-ħolqien tad-dinja magħrufin fil-ħwejx li sar. Minn Adam il-qudiem kull bniedem seta' jirraġuna biżżejjed u jasal konklużjoni illi hemm Alla walla jitlobni kont hemm jien. Pawli dawn jidhru ċari u għalhekk m'għandhom skuża għax meta għarfu l-Alla ma glorifikawx bħala Alla. U lanqas raddewlu ħajr iżda saru fiera f'ħsibijietom u qalbhom bla den iddalmet. Bdew reliġjonijiet bl-idolatriji kollha bis-superstizzjonijiet bil-ħażen kollha tagħhom. Kollu riżultat illi l-bniedem tbiet minn Alla. Jaf li hemm Alla u qed jaħrab. Dik hija l-problema. Dik hija l-problema. Issa mela. Il-mistoqsija l-kbira hija din. Jekk aħna ma nistgħux nażlu t-tajjeb. Għax il-natura tagħna hija mwaqqa. Aħna nisabu maqtuwejn mill-ħajja tagħna. Bħalma jgħid fl-Efesin illi konna mejtin fil-ħtijiet u t-nubiet li fihom mixejna fil-modi skont il-mixja tad-dinja. Qegħdin inġarru mal-ħammiera, mal-kurrent tal-ħażen skont il-prinċep tal-ħakma tal-għajju, ix-xitan ġifi qiegħed jaħkem fuqna. Li fosthom ukoll għexna aħna wkoll fi żmien modja fix-xewqat ħżiena ta' ġisimna, inwettqu x-xewqat tal-ġisem u tal-moħħ. Dak li jgħidilna moħħna, ir-rieda tagħna tagħmlu u tagħmel il-ħażen. Kif issa,
kif jista' jkun il-bniedem illi huwa marbut bil-katina tal-bnub isib il-libertà, jew biex nagħmel għar bniedem mejjed fid-dnubiet kif jista' jisib il-ħajja. Pawlu jgħidilna hekk lilkom Alla tajilkom dil-ħajja, intom li kontu mejtin. Ja l-intervent Alla. Ja l-intervent tal-grazzja divina li tagħmel differenza li l-bniedem taqilgħu biex ifa jibda jagħmel użu tajjeb tar-rieda tajba li taħanna. Biss bil-grazzja u bis-seta omnipotenti ta' Alla. Ġesu lil-disċipli tiegħu darba qalilhom mhux intom għażiltu lili. Ma nistgħux nagħżlu lil Alla. Ma nistgħux tista' mhux tipprova u il-bidem waħdu ma jagħżilx Alla. Mhux intom għażiltuni, imma jien għażiltkom, issa nibdew niftehmu wara, qegħdin nibdew jiċċaraw forsi daqsxejn l-issues. Ġisbi kabila ċara, mhux intom għażiltuni, ma jien għażiltkom. U ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, biex il-frott tagħkom jibda. Ġifieri qed jgħidilna mhux biss għażiltkom għas-salvazzjoni, imma minn issa stess tibdew tużaw ir-rieda ħielsa tagħkom issa, ir-rieda mġedda tagħkom biex tagħmlu tajjeb. U tajjeb, it-tali tajjeb illi ħadkunu premjati għalija fil-ġenna. Fuq l-istess binarju l-Apostolu Pawlu fil-diskussjoni twila tiegħu dwar din il-kwistjoni kollha. L-għażla tagħha, ir-rispons tagħha, Rumani 9, jgħidilna għalhekk mela mhux billi wieħed ikun irid. Jew billi wieħed jiġri. Iżda jiddependi fuq Alla li jurinnjena. Qed jitkellem fuq dwar is-salvazzjoni. U Pawlu qed jagħmilha ċara li mhux billi trid, għaliex mhux billi għax int attwalment ma tridx. U għalkemm il-bniedem jiftaħar li għandu rieda ħielsa, tajjeb, hija rieda li twasslu biss biex jagħmel il-ħażen. Ma Pawlu għallu jaqtana żarra. Qed jgħidilna mhux billi wieħed irid, lanqas billi wieħed jiġri. Jiġifieri tagħmel l-isforz reliġjuż u morali tiegħek tipprova tagħmel minn kollox, lanqas jgħidilna. Imma jiddependi fuq Alla li juri ħniena. Għalhekk ikollu Alla ikollu ħniena minn min irid. Din hija r-rieda li nifraħ biha jiena. Ir-rieda ta' Alla. Favur tagħna. Għad-dewwa tiegħu. Ikollu ħniena minn min irid. U jwebbes min irid. Jibsa. Ma ħajmur il-ġenna, ħajmur il-ġenna x'Alla għażilhom għall-ġenna. Ma ħajintilef għax Alla iħallih biex jieħu ġustament il-konsekwenzi tad-dub tiegħu. Ġifieri finalment li tagħmel differenza hija r-rieda ta' Alla. Rieda ta' Alla illi bir-rieda tajba tiegħu tagħna lill-ibnu biex ikun il-fidwa tagħna. Aktar minn hekk tagħna l-ispiritu tiegħu li qed jopera fil-nies kif irid, meta jrid u x'ħin iridu biex iwellidhom il-ġdid, biex jagħtihom ħajja ġdida. Hemmhekk il-bniedem iva jirrispondi. Hemmhekk iva l-bniedem idħul lejn Alla. Ġwanni wieħed vers 12 jgħidilna illi daw kollha li laqgħu lil Ġesu. Tom is-seta li jsiru li talla dawk li jagħmlu f'ismu li twiedu mhux mid-demm, lanqas mir-rieda tal-ġisem, lanqas mir-rieda tal-bniedem, iżda twiedu minn Alla. Ġwanna qiegħed itħajrilna kull assunzjoni falsa illi s-salvazzjoni tiddependi minni. Għatik mux mir-rieda tal-ġisem, mux mir-rieda tal-bniedem, imma twiedu minn Alla. Huwa Alla li jersaq lejna. Aħna nitbedu minnu u jfittixna. Huwa Alla li jersaq lejn il-bniedem. Il-bniedem ma jfittixx lill-Alla veru. Alla toħra għandu kemm trid. Alla tforza għandu kemm trid. Li ma jeżistux. Alla veru ma jridx. Pero Alla irid li jkollu x'jaqsam mal-bniedem u Alla jfittex il-bniedem. Jienu għarra jittajb, it-tabja ta' ħajtu għanna xtijaw.
ta' kollu nafuh. Mela, is-salvazzjoni tagħna hija għemil Alla, mhijiex ir-riżultat fil-waqt li Alla iżomni responsabbli li nagħmel għażliet tajba, dawk l-għażliet tajba huma riżultat tad-digriet etern tiegħu, tal-fatt illi hu il-bidu t-tmiem tal-fidi tiegħu. Xi ħaġa li iddikjara minn qabel f'Eżekjel kapitlu 36. Profezija li hija dwarna prattikament dwar il-nies kollha tagħna. Fejn hawn jgħidilna li jiena Alla qed titkellem, jiena natikom ukoll qalb ġdida. Issa fir-Rumani 8 rajna li il-bniedem karnali ma jistax joġob il-darba. Ma hawn qed jgħidilna Alla natikom qalb ġdida. U spiritu ġdid inqiegħed fikom. Naqlalkom l-qalb tal-ġebel minn ġisimkom, qalb ma tirrispondix, li mhix sensittiva għal Alla, li ma tridux. Naqlaħilkom qalb tal-ġebel, u nagħtikom qalb tal-laħam, u qiegħed l-ispiritu tiegħi ġewwa fikom. U nagħmel li timxu skont l-istatuti tiegħi u tħarsu l-ordinanzi tiegħi u tagħmluhom. Mela bl-ispiritu tiegħu fina, imbagħad iva nibdew nimxu fil-modijiet. Nibdew nużaw tajjeb ir-rieda illi hu tagħna. Rieda sa darba imġedda, rieda li kapaċi tottieħ. Għalhekk Pawlu jgħidilna bħalma qal Filippin jgħidilhom bħalma bdejtu dejjem magħhubin. Mhux biss il-preżenza tiegħi missa li mniex magħkom. Ħadmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u t-trejid. Ħanagħmluha b'modern, ħadmu s-salvazzjoni tagħkom b'impenn. Bl-akbar responsabilità. Għaliex? Raġuni. Għax hu Alla li qed jopera fikom. Sew ir-rieda kif ukoll l-emil skont kif jogħġob li. Pawlu qed jgħid li anke meta jiena rrid inħobb lill-proxmu tiegħi, meta jiena rrid naħfer lill-għadu tiegħi, meta jiena rrid nitlob, irrid nitaxxaq f'Alla, irrid nagħtih qima. Meta jiena rrid għal-affarijiet tajbin, Pawlu qed jgħidilna Alla jgħid jaħdem fikom. Sew ir-rieda kif ukoll l-emil skont kif jogħġob. Il-krettu jieħdu Alla waħdu. Konsegwenzi tal-għażliet ħżiena tiegħi ħajkoll imbagħadihom. U kulħadd se igawdi jew ibagħad skont l-għażliet tiegħu. Però Bibbja tlaqqa tabbina dawn iż-żewġ affarijiet flimkien. Ir-rieda tagħna u r-rieda tagħna. U tgħid ir-rieda tagħna hija suprema. Ir-rieda tagħna hija fuq kollox. U jekk jien għamilt tajjeb, ħa nirringrazzja Alla għaliex hu għamilni kapaċi. Hu tagħni l-ħila. Hu mexxieli fil-mogħdija li minna għandina. Kif Pawlu itenni kemm il-darba jiftaħar.